Dan ix-xahar ejjew nitolbu għal kura pastorali tal-morda. Il-griżma tal-morda mhuwiex biss is-sagrament għal min wasal biex imut. Le, importanti li dan ngħiduh ċaru tont. Il-qassis ma jersaqx lejn xi ħadd bil-griżma tal-morda biex jgħinu jagħti l-aħħar tislima lil ħajja. Jekk naħsbu hekk, inkunu qed nitilfu kull tama. Għax b'hekk nagħmluha fatta li wara l-qassis ikun wasal il-ħin għall-funeral. Ejjew niftakru li l-griżma tal-morda huwa wieħed mis-sagramenti tal-fejqan li jerġa' jagħti s-saħħa lir-ruħ. U meta persuna tkun marida ħafna, ta' min jagħtiha l-griżma tal-morda? Anke l-anzjani tajjeb li jirċievu l-griżma tal-morda. Nitolbu biex is-sagrament tal-griżma tal-morda jwassal il-qawwa ta' Alla lil dawk li jirċevuh u lil maħbubin tagħhom u jkun dejjem aktar sinjal viżibbli ta' kompassjoni u tama.